Għall-ewwel darba l-anzjani tas-Swieqi se jgawdu minn ċentru għall-anzjanità attiva, ċentru li huwa fis-sala parrokjali tal-lokalità u li sa issa jilqa' fih 25 anzjan ta' kull nhar ta' tnejn. Anzjani li flimkien jistgħu jissoċjalizzaw u jagħmlu xi ftit tal-eżerċizzju bil-għan li jibqgħu attivi. Dan kien grazzi għal ftehim li sar bejn il-Gvern, il-Knisja u l-Konsill Lokali tas-Swieqi. Uħud mill-anzjani preżenti waqt żjara tas-Segretarju Parlamentari esprimew is-sodisfazzjon tagħhom għal ftuħ ta' dan iċ-ċentru. Xi ħaġa sabiħa u li jiena bħala mara tal-familja mara fid-dar għandi xi ħaġa li taqlani minn ġod dar u nissoċjalizza jekk niltaqa' ma' nies li nafhom hux tas-Swieqi u xi ħaġa sabiħa hu. Għamilna Tai Chi, which is breathing exercises. L-ewwel darba, ġifieri se nkomplu. Importanti li jkollna ċentru għax fis-stess ħin niltaqgħu, ngħaddu sija flimkien, nagħmlu naqra affarijiet li jiswew għall-ħajja ta' kuljum, mhux għaddejjem dil-ħajja dejjem sfrenati, għalmenu briħet hekk aħna nkunu iktar maqudin flimkien, qegħdin pajjiż żgħir, Malta pajjiż żgħir, u jekk niltaqgħu bejnietna u ngħidu kelma flimkien u fis-stess ħin nagħmlu naqra eżerċizzi u naqra affarijiet li l-komunità għandna bżonn ħafna għax hekk nimbnew ħafna bejnietna. Is-Segretarju Parlamentari Ġustin Karwana sostniet li ċentri ta' matul il-jum għandhom isservu ta' Learning Hub. Barra minn hekk sostniet li ħassitha tassew gburija meta f'konferenza fi New York tkellmet dwar l-inizjattivi li saru f'pajjiżna bħala parti mill-Istrateġija Nazzjonali għall-Anzjanità Attiva.